Il-Belġa ta' Kastilja u l-Uffiċċju tal-Prim-Ministru, sinonimi għal-bosta. Iżda dan mhux dejjem kien il-każ. Allura l-Belġa ta' Kastilja, lil min kienet isservi? Oriġinarjament il-Belġa kienet isservi lill-kavallieri. Kienu għażlu l-iktar postoli fejn hawn il-Belġa ta' Kastilja biex jibnu dak li jgħidulu l-oberġ tagħhom. L-oberġ huwa kunvent, għax dawn naftakru li kienu monastiċi, kienu jisom patrijiet, jgħixu flimkien. Jieħdu l-vot ta' ċelebat ukoll u tal-kastita u allura jgħixu bħala patrijiet. Però primarjament il-missjoni tagħhom kienet illi apparti jkunu reliġjużi, jkunu wkoll ospitaliera. Kastilja mhux minn dejjem kienet din il-ġawra li nitpaxxew naraw. Magro konti spjegalna li l-ewwel verżjoni ta' Kastilja kienet kmamar tal-injam li kienu joqogħdu fihom il-kavallieri waqt li kienet qed tinbena l-Belt Valletta. Kien biss fl-1741 li Kastilja trasformat ruħha fi sebizzjoni ta' patrimonju Malti. Iżda d-dera ta' barra mhijiex l-unika ħaġa li ssawwar lil Kastilja f'attrazzjoni storika. Fost oħrajn hemm dik li llum insejħula l-kamra tal-kabinett. Għandek sett ta' vetturi ta' portrays ta' ritratti tal-Prim Ministri ta' Malta allura fl-istess ħin. Għandek min għamel l-Malta. Sewwa, il-Prim Ministri li jirrepreżentaw l-poplu għax jiġu eletti u allura fl-istess ħin hemmhekk għandek l-istorja ta' Malta in the making. U meta tirrifletti li jint min kun fil-kabinett għandek daw il-portraits, għandek daw il-missirijiet ta' Malta qablu flimkien ma qablux il-litikaw id-dibattew ma ħolqu n-nazzjon li għandna llum. L-imwieħed minn missirijietna iddeċida li Kastilja għandha tkun l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Minn tof iddeċida ftit xhur wara li tela fil-71 illi juża Kastilja bħala l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Ġala darba l-Ingliżi kienu bdew biex jitilqu. Qabel tlaqna, magro konti ħallina bi ħsieb wieħed biss dwar din il-Belġa. Eżempju tajjeb ta' kif binja antika jekk tieħu ħsiebha kemm tista' tuża. Jekk kien hawn il-kavallieri, il-Franċiżi, l-Ingliżi u aħna l-Maltin baqgħet tintuża.